ħafna nies jgħidulek mal-mewt jintemm kollox. Aħna nemmnu mal-mewt jibda kollox. Qegħdin ngħixu fuq l-għadba tal-eternità. Din il-ħajja dal-omor ċkejken tagħna huwa preparazzjoni għal glorja li għad tidher fina. Kristu għalalna dan id-dritt fina nfusna ma kienx lilna xejn ħlief kastik, però Kristu tagħna tama ġdida, tama illi ta' bilħaq ma tiddiżappuntax. Hawnhekk fil-qari tagħna naqraw li Kristu għad jidher għat-tieni darba. Darba meta twieled f'Bethlehem u għex fil-Palestina għad jidher għat-tieni darba. U hawnhekk allura naraw li l-istorja umana, human history, mhix qiegħda ddur fiċ-ċrieki kif jgħidu ħafna li qegħdin sempliċement naqdu fil-vojt, imma qegħdin mexjin lejn climax inevitabbli, mexjin lejn tmiem. Ir-razza umana din id-dinja tagħna mixja lejn climax deċiżiv. Il-climax personali tiegħi jintlaħaq meta mmut, però bħala umanità climax deċiżiv kollettivament għalina l-koll meta nidru quddiem Alla għal ġudizzju. Dan nafuh illa għaliex Alla oġbu li jurjulna. Ma għalinniex kollox, però urina biżżejjed sabiex aħna nkunu preparati, sabiex aħna ma nintilfux fil-folla, ma ngħixu skont il-xjajt moħħna, imma propjament skont il-tarif siwi u indispensabbli li huwa tagħna. Għalilna diversi affarijiet, diversi veritajiet illi għad jiġru, però ma qalinniex kollox. Waħda ma qalinniex hija meta se jiġi Sidna Ġesu Kristu. Il-kol kemm aħna nixtiequh u nitolbu regolarment biex jiġi lura, il għaliex huwa il-maħbub tagħna, huwa dak li ħabna, u allura hu l-arus u aħna l-arusa bħalissa fiżikament mifrudin minn xulxin u nixtiequh allura li jiġi biex jiġbor l-arusa tiegħu u x'vera. Però ma nafux meta. U Alla fl-erf tiegħu apposta ma qalinniex meta sabiex aħna nkunu dejjem ngħixu dik l-aspettattiva. Ngħixu bil-mistennija illi min jaf meta. Jista' jkun fil-qrib, jista' jkun fil-bogħod, però dan il-fatt allura jenna sabiex aħna dejjem nkunu ippreparati. Ħafna mid-disgwit li jinqala bejnietna l-evanġeliċi meta nitkellmu fuq profezija u x'għad jiġri, nibdew infettqu fuq affarijiet illi l-hawnhekk l-iskrittura mhijiex ċara fuqhom. Tajb, u nitilfu ħanejdu hekk il-punt ewlieni illi hu propjament dan. Ġesu ċertament se jiġi, però ma nafux meta. F'Ġagbu 5 vers 9 pereżempju jgħidilna tgergru xħuti wieħed għal ieħor biex ma jsirx ġudizzju minnkom ara l-imħallef wieqaf mal-bieb. L-imħallef Ġesu Kristu wieqaf mal-bieb, ġifieri wasal biex jiġi. Din l-idea ta' imminenza hemm qiegħda fl-Iskrittura illi Ġesu ġej dal-waqt, anke l-Iskrittura hekk tagħlaq. Jiena ġej dal-waqt, mhijiex qed għal dal-ħwejjeġ jgħid tassew niġi dal-waqt. Niġi dal-waqt. Però ma nafux meta. Iż-żmien, l-epoki, l-istaġuni, Ġesu jgħid illi ħadd ma jaf. Ħlief laqqas l-anġel fis-sema ma jafu. Ħlief missier waħdu. Nerġa' ngħid Alla ma qalinniex sabiex aħna ma nkunux preżuntużi, ma nitażnux, imma dejjem ninstabu lebsin l-abjad. U dejjem ninstabu mexjin b'fedeltà sħiħa lejn Sidna Ġesu Kristu. L-Iskrittura tagħtina diversi indikazzjonijiet jew anke avvenimenti li għad jiġru jew iridu jiġru qabel ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Hemm diversi, però ħansemmi xi wħud minnhom. Waħda kbira hija l-fatt illi l-Evanġelju li aħna nemmnu fih, l-Evanġelju tas-Saltna irid jixxandar mad-dinja kollha. Issa ix-xandar tal-Evanġelju, nafu llum bħala statistika illi xi knejjes evanġeliċi jinstabu fil-pajjiżi kollha tad-dinja, fost il-ġus kollha tad-dinja. Però bħal fil-każ ta' Malta, nistgħu ngħidu l-Evanġelju x'xandar f'Malta? Għajla, għad fada ħafna xogħol xisir.
Għatfada ħafna nies illi ma nistgħux ngħidu li dan semgħu l-Evanġelju. Semgħu, kellu preżentazzjoni ċara u luċida tal-Evanġelju. Ma nistgħux ngħidu hekk. U l-istess ħaġa għal ħafna pajjiżi oħra. Bel Ġesu jgħid li l-Evanġelju tas-Saltna jeħtieġ jixxandar fost il-ġnus kollha imbagħad jiġi tmiem. U allura Ġesu hawnhekk qegħdin ndunaw illi l-kummissjoni l-kbira li hu tagħna iridna li aħna nwettquha, li aħna nilħqu lin-nies ta' madwarna bl-Evanġelju tal-grazzja tiegħu. U dana hu propjament li qed jiġri. Alla qed isalva għal dawk in-nies li huwa ħatar minn qabel kemm minn fost l-Iżraeliti kif ukoll minn fost il-ġnus. Allura għandek Lut u Ġentili li Alla qed isejjaħ minn fosthom nies poplu għal ismu. Dana Pawlu jispjega fir-Rumani 11 fejdilna li Alla bħala maġġor parti tal-Lut warrabhom, xorta waħda għandu fdal minnhom, però issa l-Evanġelju huwa mibgħut lill-ġnus kollha. U dan huwa propjament li qiegħed jiġri. L-Apostlu Pietru, infatti għadna kif smajnija muqrija, fejn jgħidilna illi ma jdumx il-mulej ma jagħmel is-seħħ il-weda tiegħu bħalma jaħsbu xi wħud li għad idum. Imma hu qed jistabara żmien twil magħna u ma jridx li xi wħud jintilfu, imma li l-koll jaslu għall-indiema. Min huma dawn l-koll? Huma dawk in-nies li hu jarafhom minn qabel u li jrid li dawn in-nies ta' bilħaq isalvaw. Kollha kemm huma. ċertament mhux qed jgħid għall-umanità kollha għax nafu ben ċert illi hemm nies illi se jintilfu eternament, bħalma jkun hemm nies salvati ħajkun hemm nies mitlufa. U allura hawnhekk meta jgħid li ma jridx li xogħol jintilfu, jridu nifhmu min huma dawn ix-xuħud. Huma Alla ta' nies li Ġesu Kristu, Ġesu mitalihom dawk in-nies ċertament u infallibilment Alla isejħilhom. Matul il-ġenerazzjonijiet. Għaddew 20 seklu s'issa minn Ġesu tqajjem minn bell-imwiet u dan il-proċess għadu għaddej. Alla qiegħed jiġbor il-poplu tiegħu. Però xi ħaġa oħra illi matul dal-proċess x'qed jiġri l-Iskrittura wkoll tgħidilna illi fil-Kristjaneżmu ikun hemm ereżija sfrenata. U dan nistgħu ngħidu li dan seħħ anke Pawlu meta kellem lill-presbiteri ta' żmienu għalhom li minn fostkom stess għad qumu il-pub ħorox illi ma jaħfruwix il-merħla. L-ereżija kienet minn dejjem però llum l-ereżija u l-apostasija. Nies illi darba ipprofessaw li jemnu l-Evanġelju li anke kienu jgħalmuh il-ħadd ieħor li sa warbuh. Dik hija apostasija. Pawlu iwissi dwar din il-ħaġa u infatti jgħidilna li din waħda mis-sinjali ta' tmiem. Din l-apostasija qiegħda fostna, però jista' jkun qed jgħid l-apostasija jerġa' akbar qabel ma jirritorna Sidna Ġesu Kristu? Jista' jkun ukoll. Però fit-tieni ittra lit-Tessalonkin, kapitlu 2, jgħidilna tħallu lil ħadd min qarraq bikom b'ebda mod, għax dak il-jum tar-ritorn ta' Sidna Ġesu, mhux se jiġi jekk l-ewwel ma jkunx hemm l-apostasija. Jena mill l-apostasija qiegħda fostna. Jekk tara n-nies ħafna il-maġġor parti ta' dak imsejjaħ Kristjaneżmu mhux tal ma jemnux il-Vanġelu, tal-li qegħdin ġibu għajb għal-kawża ta' Kristu. Din l-apostasija qiegħda fostna u mbagħad isemmi xi ħaġa oħra. U jrid jinkixaf ukoll il-bniedem tad-dnub bin it-telfin. Ġieli smajtu bl-Antikrist vera? Dan huwa. L-Antikrist. Min ħajkun l-Antikrist? M'għandniex idea. U jkun għal da parti tagħna illi ma nispekulawx. Ma nippruvawx niggessjaw dan u ieħor matul iż-żmien hekk ġara. Mill-bidunet l-Antikrist l-insar tal-bidu ħasbu li huwa Neruni, l-Imperatur Neruni, u mbagħad kien hemm min qal li huwa l-Papa u kien hemm min qal li huwa Hitler, kien hemm min qal dan u ieħor u Maomettu minn kollox. Li kollha ovvjament inkixfu bħala guesses
ħżiena, gessi żbaljati. Li ċertament hemm dan ħajjidher dan l-Antikrist huwa wieħed mis-sinjali ta' tmiem illi l-Iskrittura tarrafna bih. Kieku aħna ninsaqsu aktar dwar dan il-personaġġ kiefer, kattiv u anti-Kristjan illi jippretendu koll li jieħu post Kristu, infatti Pawli jgħidilhom ma tiftakrux meta kont għadni magħkom kif jinettilkom dal-ħwejjeġ u issa intom tafu x'iżommu li ma jidhirx f'waqtu għax il-misteru tal-ħażen diġà qiegħed jaħdem. Anke miż-żmien apostoliku il-misteru tal-ħażen kien diġà operattiv. Biss dak li qiegħed iżommu issa hemm bżonn jitwarrab min-nofs. Għal darba ma nafux x'qiegħed iżommu x'qiegħed jirrestrinġih milli jidher. U mbagħad jinkixef dak il-ħażin u ċoj l-Antikrist. L-mulejja irdu bl-ispirtu ta' fommu u jxejnu bid-dija tal-miġja tiegħu. Però fi żmien l-Antikrist se jiġu affarijiet tal-waħx, affarijiet terribbli. Il-miġja ta' dal-ħażin tkun skont il-ħidma ta' Satana bis-seta kollha u għeliem u ġubijiet giddieba u bil-qerq kollu tal-ħażen f'dawk li jintilfu. U naħseb jiena bħalissa qiegħed jista' jkun, ma rridx nispekola, per jista' jkun li bdal qed naraw qed jiġri f'isem il-Kristjaneżmu ta' mirakli folots u rapporti fittizji ta' mirakli u ġubijiet jisu il-palk qiegħed jitħejja biex jidher dal-Antikrist. Però hawn jgħidilna li l-miġġa tiegħu se tkun b'setat mirakolużi folots, eliem tal-għaġeb li jinganna saħansitra d-dinja kollha. Ġesu jgħid meta jiġi il-bniedem se jsir fidi fuq l-art. Ma nistax nimmaġina jiena il-żminijiet mwera, żminijiet koroħ illi d-dinja tgħodus fihom għax jidrilha li tista' tgħaddi mingħajr Alla. Mela l-ereżija, il-miġġa tal-Antikrist, l-apostasija, Ġesu jsemmu wkoll gwerer, aks, terremoti u gwajjiet oħra illi jidru. Dawn kienu matul iż-żminijiet jista' jkun illi lejn it-tmiem jaħraxu aktar. Ikunu b'aktar frekwenza jew b'aktar gravità. Però kollu huma mogħtija bħala sinjali ta' tmiem. Per Ġesu jgħid illi meta taraw dal-ħwejjeġ kunu għafu li għadu mhuwiex tmiem. Però dawn kollu, da kollu, iżomna ħajdu hekk fuq l-allert. Iżomna fuq l-allert biex aħna ma nordux, ma nitwarbux fil-ġemp, imma nafu li attwalment dan huwa lan talla ħajitwetta u aħna rridu nżommu lilna nfusna safja għalih. Kif se jirritorna Kristu? Kif se jirritorna? Ħajritorna bl-istess mod kif id-dixxipli raw tiela lura fis-smewiet. Ġesu ħarġhom barra minn Betanja u wara li berikom intrefa minn magħhom sakemm sħaba għattietu mill-vista tagħhom. L-apostli u d-dixxipli baqgħu bħarsithom fissa l-essema imbagħad żewġ anġla qalulhom għalfejn qed tħarsu fis l-essema. Dal-istess Ġesu li rajtuh jittieħed minn fostkom hekk qatt jerġa' jiġi. U allura l-miġja ta' Ġesu se tkun viżibbli, se tkun personali u se tkun fil-ġisem. Il-Jehovah's Witnesses pereżempju huma żbaljati li jgħidu minn għalija ġie fl-1914 però raw ftit għax kienet miġja speċjali għal xi wħud. Le. Bibja tgħid illi meta jiġi se jiġi viżibbilment illi taraħ l-umanità kollha. L-umanità kollha. Rivelazzjoni 1:7 jgħidilna ara ġej ma' sħab u taraħ kulajn u dawk ukoll li nifduh. Mela hawnhekk qed jgħid li anke dawk li jkunu għexu fi żminijiet ta' qabel. Anke dawk li nifduh, dawk li salbuh, qatt jarawh. U allura qed jgħidilna li se tkun seħħet ukoll il-qawmien ġenerali tal-umanità kollha fil-miġġa ta' Kristu. Taraħ kulajn u jixtru minħabba fih il-tribujiet kollha tal-art. Għal xi wħud il-miġġja ta' Ġesu se tkun traċedja. Għal xi wħud se tkun il-milja tal-barka tagħhom. Ġesu se jirritorna wkoll b'qawwa u glorja kbira. L-ewwel darba ġie fil-faqar
der fostna bniedem komuni bħalna li kellu bżonn jiekol u jixrob bħalna, għex fil-faqar, in-nies għarfuh bħala bniedem, mhux vera. It-tieni darba se jiġi bħala s-sultan ta' Slaten. U sit is-sidien għalhekk il-Bibja tgħid li hija apokalupsis, hija l-kixfa ta' l-identità vera ta' Binalla. Minu Ġesu ta' Nazaret. Huwa ħafna aktar minn kif jgħodduh in-nies. Ġesu huwa l-kreatur ta' kollox, il-mħallef tagħna. U ġej b'qawwa u glorja kbira mal-anġli setana tiegħu. F'Mattew 24 vers 30 jgħidilna imbagħad jidher is-sinjal ta' il-bniedem fis-sema u imbagħad it-trubijiet kollha tal-art jolfqu jaraw lil il-bniedem ġej fis-sħab tas-sema b'qawwa u glorja kbira. Dan huwa l-avveniment glorjuż li aħna l-koll qegħdin nistennew minn ġurnata għall-oħra. Qegħdin nistennew l-Epifanea ta' Sidna. L-Epifanea ġifi il-manifestazzjoni glorjuża tiegħu. Aħna għarafna minnu ta' bilħaq l-Ispiritu Santu konvinċina fil-qalb. Neħħina l-xumi quddiem għajnejna. Tagħna fehma li Ġesu ta' Nazaret huwa proprjament il-ħallieq u s-Salvatur tagħna. U għalhekk aħna rrikorrejna għandu. Fl-aħħar ta' żminijiet l-umanità kollha se jarfuh, però xi wħud se jarfuh għad-dannazzjoni tagħhom infushom. Pawlu jgħid li kull irkoppa tmil taħweġ fis-sema fl-art u taħt l-art u kull insin jistqar li Ġesu huwa il-kurjos. Huwa s-sit suprem tal-univers kollu. Għalhekk il-Bibja ssejħilha Epifanea, il-manifestazzjoni ta' Ġesu Krist. Però il-kelma l-aktar li tintuża rigward il-Ġesu hija kelma komuni, parusija. Forsi smajtuha xi darba, parusija. Li tfisser miġġa jew preżenza. Il-fatt li Ġesu bħalissa mhuwiex magħna, fatti li d-disċipli għalilhom il-foqra dejjem għandkom magħkom, imma li mhux dejjem se jkollkom magħkom. Anke meta kellmu fuq is-sawm, għallhom kif jistgħu jsumu il-segwaċi tiegħi. Diment li għandhom l-arus magħhom, però jitteħdilhom l-arus imbagħad isumu f'dak il-jum. U allura Ġesu fiżikament mhuwiex magħna. Hawnhekk il-Kattolċi jiżbaljaw li jippretendu jew jaħsbu li Ġesu huwa sakramentat u jistgħu morru imuh fit-tabernaklu. Ġesu mhux magħna. Ġesu ittieħed minn magħna. Pietru jgħid li s-sema għandu jilqgħu sa żmien ir-restawrazzjoni tal-ħwejjeġ kollha. Kif se jirritorna Ġesu? Ġesu se jirritorna għall-arrieda. Minkejja il-sinjali illi semmejna, il-fatt li l-Vanġelu tixxandar, il-fatt li ħajkun hemm l-apostasija, l-ereżija, il-gwerer, pesti, l-Antikrist. Xorta waħda, Ġesu se jiġi għall-arrieda. Għall-massa tal-umanità ħatkun ħasda kbira. Fejn huma jaħsbu li kollox se jimxi bħalma dejjem mexa, dejjem normali, imbagħad jaqbadhom it-telfin bħal weġġat ta' mara fil-ħlas. Ġesu ġej għall-arrieda Mattew 24 vers 44 jgħidilna għalhekk intom ukoll kunu imħejjijin għax fis-sija li ma taħsbux fiha ġej bin il-bniedem. U hekk qed jgħid lid-dixxipli tiegħu. F'sija li ma toħsruhiex ġej bin il-bniedem. Għal darb'oħra l-enfasi hija fuq il-ħtieġa ta' tħejjija. Irridu nkunu imħejjijin. Ma norqdux, nassu. L-Apostlu Pawlu meta kiteb lit-Tessalonkin f'kapitlu 5 vers 1 jgħidilhom imma fuq iż-żmien u l-ħin ħuti. Ma tkunx bżonn nikbilkom, għax intom stess tafu sewwa li jum il-mulej, u il-jum tar-ritorn tiegħu, se jasal bħal ħalliel bil-lejl. Ħalliel m'għandux ħabta jafża lil sit id-dar meta se jattakkaħ, jew meta se jipprova jidħollu fit-dar, hux vera. Għax meta jgħidu slimu sigurtà
U d-dinja hija fissata, vera? Il-ġlus tad-dinja, kemm ikun hemm konferenzi u affarijiet u kapijiet ta' stati li taqgħu flimkien biex ikonna slim u s-sigurtà. Meta jgħidu slim u s-sigurtà imbagħad f'daqqa waħda jiġi fuqhom it-telfien bħalu ġieħ ta' mara fil-ħlas u ma jħilsux. Mintom ħuti, mintomx fid-dlam. Jaw id-differenza. Intom ħuti, aħna li għarafnieh il-Ġesu. U nafu li għandu awtorità suprema fuq ħajjitna biex jiddetta kull qasam ta' ħajjitna u jgħidilna kif għandna ngħixu, tajjeb, għandna tama fih. Intom mintomx fid-dlam biex dak il-jum jaqbadkom bħal ħalliel. Nafu diġà, nafu minn issa illi Ġesu se jiġi. Intom u li d-dawl u li il-jum, aħna maħniex tal-lejl, lanqas tad-dlam, għalhekk ma nordux bħal ma jagħmlu l-oħrajn. Iżda aktarx ħanisru u nkunu bajnejna miftuħa. Infatti fil-qari li qrajna dal-għodu illi Ġesu se jidher għat-tieni darba għas-salvazzjoni ta' dawk li qed jistennewh bil-ħeġġa. Diskrizzjoni sabiħa ta' kull Kristjan. Il-Kristjan għandu jkun bniedem illi qed jistenna b'antiċipazzjoni ir-ritorn ta' Sidu. Ovvjament irridu nsemmu mal-ritorn ta' Sidna Ġesu Kristu il-fatt li meta jirritorna se ikun hemm il-qawmien ġenerali tal-bnedmin kollha. Kull min miet se jerġa' jqum mill-mewt. Alla se jqajm. Mhux it-tmiem tal-eżistenza tagħna, aħna ħlejja illi għandna responsabilità lejn Alla. U għamilna u allura irridu nagħtu kont lilu. Però fil-jum meta Ġesu jirritorna, l-umanità kollha tkun imqajma, tajjeb, reżurrezzjoni ġenerali waħda ta' ġusti u inġusti, ta' nies mitlufa u nies salvati. In-nies salvati jingħaqdu man-nies Kristjani li jkunu għadhom ħajjin u l-koll flimkien ikunu maħtufa fis-sema sabiex jagħtu merħba lil Sidhom. Dawk li jkunu għadhom ħajjin ma jmutux. Imma f'ħakkatajn il-ġisem tagħhom ikun trasformat f'ġisem glorifikat. Pawlu jispjega da kollu fl-ewwel Tessalonkin kapitlu 4 fejn jgħid li l-mulejat jinżel bajta mis-sema mal-leħen tal-arkanġlu ma' tromba talla u l-mejtin fi Kristu jqumu l-ewwel imbagħad aħna l-ħajjin u li nkunu bqajna ninħatfu flimkien magħhom fis-sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-ajru. U hekk inkunu dejjem mal-mulej. Għalhekk farġu xulxin b'dal-kliem. Pawl daqt jgħidulna mhux biex noqogħdu nagħmlu ħafna fantasiji u immaġinazzjoni f'moħħna. U nkitbu romanzi minn kollox, u videos, u seminars, u ħafna spekulazzjoni bla fejda. Spekulazzjoni ma tgħinx. Li nafu fiċ-ċert huwa li fil-miġġa ta' Ġesu il-poplu kollu tiegħu se jagħtih merħba fis-sema. Se jagħtih merħba lura f'din il-dinja tagħna. U allura dan huwa ta' faraġ għalina. Alla jarafna, Alla jaf dawk li huma tiegħu. U dawk li huma tiegħu ċertament se jipparteċipaw f'dan l-avveniment glorjuż. Irridu nsemmu ċertu avvenimenti kbar illi iridu iseħħu mal-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu. L-ewwel waħda diġà semmejnija, il-fatt li l-umanità kollha se tkun imqajma mill-mewt. Hemm min jirradikola din l-idea u jgħid kif jista' jkun bniedem mejjed u nħaraq jew fenna fjena ndifen fil-baħar u kiluh il-ħut. Kif jista' jkun se nerġgħu nqumu? Anke l-fatt jekk tindifend diċentament ġo qabar, bad ġismek jaqalgħu u trab. It-tweġiba waħda sempliċi. Dak li jidher diffiċli jew impossibbli għalina għal Alla huwa l-ħfef ħaġa. L-ħfef ħaġa. Alla l-ħala isma' u torat mix-xejn bil-kmand tiegħu kapaċi iqajjem l-itzma tagħna mill-mewt. Aħna, infatti, dan il-fatt huwa tant determinattiv għal ħajjitna. U tant jennina illi sab postu fil-kredu tal-apostli. Mhux kitbu l-apostli tafu sewwa.
Imma aħna minn kmieni il-Knisja kienet malma tistqar nemnu fil-qawmien mill-imwiet. Nemnu fil-qawmien mill-imwiet. Ġesu innifsu fi Ġwanni 5 vers 28 qed ikellem lil-Lut li kienu jemnu fil-qawmien. Infatti anke t-Testament il-Qadim Iżajja, Danjel jgħid li dawk li huma fit-trapat qumu, Ġob jgħid li avolja ġismi għad ikun mikul mid-dud. F'dan l-istess ġisem għad nara l-Alla. Kien jemmen fil-qawmien. Ġesu hawnhekk qiegħed jirreferi għal qawmien u qed jgħid li jien se nkun dak li nqajjem lill-umanità kollha mill-mewt. Bl-omnipotenza tiegħu. Ġwanni 5 vers 28 jgħidilna la tistaġbux b'dan. Għax tasal is-sija li dawk kollha li qegħdin fl-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu. Dawk li għamlu t-tajjeb għal qawmien tal-ħajja u dawk li għamlu l-ħażen għal qawmien tal-kundanna. Ġieli smajtu bl-idea li ħajkun hemm aktar minn qawmien wieħed, qawmien tal-inġusti, imbagħad kien hemm 1000 sena, imbagħad qawmien tal-ġusti. Ġesu hawn qed jgħid tasal sija li dawk kollha li qegħdin fl-oqbra jqumu. Idnoqgħdu attenti li ma ninqabdux fl-iżbal ta' ħafna nies li mid-dera m'għandhomx jagħmlu u ħsibhom biex they try to be fanciful biex jarxulna l-immaġinazzjoni tagħna. Bibja ċara u tonda. Qawmien wieħed fl-aħħar jum għal kulħadd. Għal kulħadd. Meta Ġesu żar lil żewġ nisa vistusi kienu għadhom kif tilfu lil ħuhom Lażru, waħda minnhom qaltlu jiena naf illi hija se jqum fil-qawmien fl-aħħar jum. Fl-aħħar jum. Ħajkun hemm il-qawmien. U Pawlu jagħtina l-istess tama fejn jgħidilna illi dal-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna għad jitqajjem biex ikun jixbaħ il-ġisem glorjuż tiegħu. Mela il-qawmien tal-umanità kollha mill-mewt. Imbagħad ukoll li l-bnedmin kollha għad jidhru quddiem Sidna Ġesu Kristu għal ġudizzju finali. Għal ġudizzju finali. Fl-istess pass fejn Ġesu jgħid illi il-mejtin għad joħorġu mill-oqbra tagħhom, Ġesu jgħid preċiżament dal-kelmien. Tassew ngħidilkom. Tasal is-sija u s-sajji illi meta l-mejtin jisimgħu leħen il-liben talla u dawk li jisimgħu jgħixu. Għax bħalma għandu l-missier il-ħajja fih innifsu, hekk ukoll ta' lill-liben biex ikollu l-ħajja fih innifsu. U taħ ukoll is-seta illi jagħmel il-ġudizzju ukoll għax hu bin il-bniedem. Ġesu huwa l-imħallef ta' kulħadd. Huwa l-imħallef tiegħi u tiegħek. Avveniment kbir ieħor li qegħdin nistennew li jseħħ mal-miġja ta' Ġesu Kristu jew ftit wara hija l-fatt li Alla se jintroduċi iż-żmien li ġej. Bibla titkellem dwar iż-żmien tissa, iż-żmien li ġej. Id-dinja tissa, id-dinja li għad trid tkun. Ġesu jintroduċi iż-żmien li ġej u ċoe li joħloq smewi ġodda u art ġdida li d-darba fihom tkun tagħmar il-ġustizzja. Fihom ma jkun hemm ebda makkja, ebda teba ta' dnub jew ta' rebellioni kontra Alla. Rivelazzjoni 21 vers 5 Ġesu jgħid ara jien se nġedded kollox. U qalli ikteb għax dan il-kliem huwa żgur u veru. Alla għad iġedded kollox. Bħalissa dal-ħolqien tagħna huwa imtaqqal bid-dnub, l-inġustizzja hija lampanti, ir-ribellioni kontra Alla hija ovvja, però fl-istat etern l-univers ikun imġedded għall-eternità kollha. Kemm huwa importanti ir-ritorn ta' Kristu għalina li nemmnu fih. Din hija tema dominanti, hija tama ewlenija tal-Knisja. Illa għaliex hawnhekk Pawlu jgħid li kieku aħna emmina fi Kristu għal dil-dinja għal dil-ħajja biss. Allura aħna
fost il-bnedmin kollha l-aktar ta' min jitħassarna. Vera? Il-għaliex meta insegwu lil Ġesu ċertament m'għandekx futur mondan. M'għandekx futur mondan. Biex ikollok futur mondan tibni l-imperu tiegħek, trid tkun xellerat, trid tkun ħallil, trid tkun immorali, trid taffeċ fuq l-irjus tan-nies. Għal dawk li jsegwu l-Ġesu, futur hawnhekk m'għandniex. Aħna qegħdin nfittxu belt illi tibqa' li l-bennej u l-arkitett tagħha huwa Alla nnifsu. Belt li tibqa'. Belt li tibqa'. U allura ir-ritorn ta' Kristu ċertament huwa t-tama dominanti tagħna l-koll. Ngħaddu minn persekuzzjoni, ngħaddu minn provi, però nafu li Kristu huwa s-Sultan u miegħu u bih aħna aktar minn rebbieħa u allura kapaċi nissapportu. Din it-tama iġġelna, timmotivana biex nissapportu, timmotivana biex ma nċedux. Rivelazzjoni 16, vers 15, difatti jgħidilna ara jien ġej bħal ħalliel, imbiereku min jisar, iġifieri min jibqa' mqajjem, min jibqa' għassa. Imbiereku min jisar u jżomm il-biesu biex ma jimxix għarwien u jaraw l-għajb tiegħu. Ġesu għawek qed iżommna responsabbli illi aħna nimxu fis-safa miegħu. Din it-tama mbierka l-Apostolu jsejħilha, it-tama mbierka, it-tama li tennina, it-tama li tagħmilna ferħanin b'ferħ li ma jitfissirx u mimli glorja. Meta kiteb il-Titu jgħidlu preċiżament illi aħna din il-grazzja li rċevejna minn għand Alla, din il-grazzja li bija għandna l-maħfra, dik l-istess grazzja wkoll tallimna niġħdu l-ħażen u x-xewqat tad-dinja biex ngħixu bil-qies, bil-ġustizzja u bit-tjieba f'din id-dinja. Nistennew dik it-tama mbierka, x'inhi t-tama mbierka? Id-dera glorjuża tal-Alla l-kbir, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Pawlu hawnhekk b'mod mill-aktar ċar jgħid li Ġesu huwa Alla l-kbir. Alla l-kbir. Ir-ritorn tiegħu tfisser għalina tama impirka, tama illi ta' bilħaq se tirriżulta fil-introduzzjoni tagħna fil-ġenna għall-eternità. Il-Knisja daw kollha li huma msejħin bl-Evanġelju nistgħu ngħidu li huma jiffurmaw l-arusa ta' Kristu. L-arusa u l-arus mifrudin minn xulxin, l-arusa tħobb l-arus. Tirrispondi għall-imħabba tal-arus. Ġesu diġà urina kemm iħobbna ta' lilu nnifsu. Irġiel ħobbu nisa tagħkom bħalma Kristu ħabb il-Knisja u ta' lilu nnifsu għalija biex qaddisha biex naddafa bil-ħasil tal-ilma bil-kelma. U allura aħna bħala l-arusa tiegħu nistennew b'xenqa lill-ħabbej tagħna, il-ħabbej il-lover tagħna. Dak li ħabna. Kapaċi anke nissapportu li anke jekk m'għandek, anke jekk tajt li m'hemm ħadd li jħobbni fid-dinja. M'hemm ħadd li jħobbni, m'hemm ħadd li jifhimni. Hemm wieħed li jifhmek. Hemm wieħed li jifhmek. Il-ħabbej tagħna ġej lura. Rivelazzjoni 22, vers 17 jgħidilna l-Ispiritu u l-arusa jgħidu ejja. U min jisma' ħajjgħid ejja u ħajjiġi minnu bil-għaġġ. U kull min irid ħajjieħu mill-ilma tal-ħajja b'xejn. Ġifieri sakemm għadu msejjaħ il-jum, sakemm għandna l-opportunità ejjew noffru din it-tama lil ħadd ieħor. Ma nżommux għalina nfusna. Nafu x'jiġifieri l-imħabba tal-Alla. F'dan raf l-imħabba mhux għax aħna ħabbejna l-Alla ma hu ħabna u bagħat libnu biex ikun il-propizjazzjoni għal dnubietna, biex bih dnubietna jitneħħew u nintlaqgħu fil-favur tal-Alla. La darba dawnu minnu din it-tama rridu noffruha wkoll lil ħadd ieħor x'vera. Il-ħsieb tar-ritorn ta' Sidna jimlina b'obbligu sagru. Obbligu sagru. Irridu nkunu ambizzjużi għal Sidna. Fid-dawl tal-miġja tiegħu aħna bħala l-arusa tiegħu irridu nżommu li nafusna imħejja. U għalhekk niltaqgħu regolarment flimkien u nippruvaw ma nimmissjawx dawn il-laqat għax
Bekk għandna bżonn dal-inkoraġġiment. Qegħdin nagħtu qima lil Alla, qegħdin nirrikonoxxuh fil-ħajja tagħna imma wkoll biex nimmotivaw il-xulxin. Hemm barra m'hemmx inkoraġġiment l-aħwa. Tix ir-radio, tix il-television, taqra gazzett, m'hemmx fejn hu l-inkoraġġiment. U bejnietna illi nimmotivaw xulxin mill-kelma tal-Alla. Għalhekk fl-ittra l-Ebrej kapitlu 10 jgħidilna illi għandna nieħdu ħsieb xulxin mingħajr ma nonqsu minn niltaqgħu flimkien bħal drawa ta' xogħod, imma aktarx nieħdu ħsieb biex nimmotivaw xulxin għall-imħabba u l-emil it-tajjeb. Il-ħsieb ta' sidna illi għad jerġa' lura wkoll iżomna paċenzjużi. Kultant aħna nkunu rridu ġustizzja immedjata. Imma kapaċi naħfru u kapaċi nkunu ħanina ma' ħaddieħor għaliex nafu li finalment is-sit tagħna l-imħallef tal-umanità se jrott lil kull bniedem skont emilu. U dan allura jekk aħna naħsbu sew fuq, kapaċi nkunu paċenzjużi. Ġagbu fl-ittra tiegħu kapitlu 5 vers 7 jgħidilna stabru mela ħuti sal-miġja tal-mulej. Ara l-bidwi jistenna l-frott prezzjuż tal-art jistennieh għal żmien twil bis-sabar. Sa ma jkollu x-xita bikrija u x-xita moħra. Stabru intom ukoll. Wettqu lubkom għax il-miġja tal-mulej orbot. Impressjonanti kif l-awturi tat-Testament il-Ġdid il-ħin kollu jimmotivawna għal azzjoni qaddisa u ġusta appuntu għax nafu illi Ġesu rieġa ġej. Jgħidulna biex infittxu persistentament il-qdusija sabiex inkunu missjubin minnu bla għajb u bla teba. L-Apostlu Ġwanni pereżempju fl-ittra tiegħu, kapitlu 3 vers 1. Ifakkarna bil-għejdina qara bliema mħabba xerret fuqna l-missier biex nissejħu li talla, għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma tarafx lilu, maħbubin. Issa aħna u li talla. U għadu ma derx se nkunu, imma nafu li meta jidher Ġesu aħna ħankunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu fih din it-tama jissaffa bħalma hu safi Kristu. Jekk ta' bilħaq għandek fik din it-tama illi tkun milquh u magħruf minn Ġesu fil-miġġa tiegħu allura se tfittex tissaffa. Se tfittex tgħix għal glorja tal-Alla f'diskorsok, f'emilek, f'ħsibijietek u fuq kollox ukoll li tagħti servizz devot. Ma tkunx għażien, ma tkunx Kristjan għażien illi bħal tarbija tirċievi biss, imma tkun kapaċi wkoll tagħti. Tagħti billi twassal il-bxara tajba, tagħti billi issaħħaħ il-ħutek. Dan is-servizz li Pawlu jalludi għalih wara illi tkellem fit-tul dwar il-qawmin mill-mewt. Jikkonkludi il-ħsibijiet tiegħu billi jgħidilna għalhekk ħuti maħbubin żommu sħiħ, la titħarkux. Għaddu dejjem il-qudiem fix-xogħol tal-mulej billi tafu li t-taħbit tagħkom ma jkunx ta' xejn fil-mulej. Ma jkunx van. Kull ma nkunu għamilna Ġesu qal jekk tagħti tazza l-ma kiesħa li wieħed minn dawn iż-żgħar tiegħi ma titlifx il-premju tagħha. Dan kollu jirrikjedi minn naħa tagħna fidi. Nemmnuh tad-diskors jew le. Nemmnu li hekk hu ta' bilħaq illi Ġesu ċertament se jippremja il-qaddejja tiegħu. Alla huwa tant glorjuż u tant rik illi jippremja il-grazzja tiegħu fina. Dak li hu wettaq fina bil-grazzja tiegħu jippremjah u jippremjah lilna personalment. Pawlu kienet jistenna l-mewt meta kiteb lil Timotju it-tieni ittra tiegħu. Kienet jistenna li jeħduh biex jaqtawlu rasu, però kellu dittama fih. 2 Timotju 4 vers 7. Il-Timotju jgħidlu tqabatt it-taqbida tajba. Kienet ħares lura jagħmel overview tal-appostolat tiegħu u jgħidu tqabatt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja tiegħi, żammejt il-fidi. Ħafna hekk imsejħa Kristjani llum mhumiex kapaċi jgħidu dan diskors. Jibdew, jinsew kollox, jixbaw, mhumiex Kristjani ta' vera.
Pawlu għawek jgħid li jiena żammejt il-fidi. Min issa l-qudiem hemm merfuqa għalija il-kruna tal-ġustizzja. Lil-mulej li mħallef ġust se jagħtini f'dak il-jum. Kellu dil-konfidenza li hu se jkun premjat kemm bata, kemm għal aswat, kemm għal insulti. Kien jaf illi Alla għad jippremjah. Se jagħtini il-premju f'dak il-jum. U mhux biss lili, imma wkoll il-dawk kollha li jħobbu d-dera tiegħu. Tħobba d-dera ta' Ġesu Kristu. Il-fatt li Ġesu Kristu qatt jerġa' jidher għat-tieni darba. Aħna ma rajniex visibilment kif raħ Pietru u Mattew u Ġagbu u x'vera, ma rajniex visibilment. U min jgħid li raħ ma nemnux jiena, onestament ma nemnux. Jew kollu xi hallucination, jew kollu xi moħħu ma jkunx qiegħed jaħdem sewwa. Ġesu der 2000 sena ilu u rawh in-nies u messewh u semgħuh. Bħalissa mhuwiex jidher. Għax Pietru jgħidilna li intom għalkemm ma rajtuhx tħobbuh. U għalkemm ma tarawx għalissa temnu fih. U taqilgħu il-għan tal-fidi tagħkom li għas-salvazzjoni ta' ruhkom. U allura nerġa' ngħid tħobba d-dera tiegħu. Il-fatt li qatt naraw il-dak illi ta' ħajtu għalina biex jeħlisna minn dbatija u pina fl-infern għall-eternità. U mhux hekk, imma li attwalment idaħħalna fil-glorja tad-dar tal-missier. Meta l-apostli sabhom inkwetati u disturbati f'moħħhom għax qed jgħidilhom li se jitlaqhom. Ġesu għalhom intom temnu f'Alla. Emnu wkoll fija, f'dawni. F'dar missier hemm ħafna majjar. Li kieku ma kienx hekk kont ngħidilkom. Ġiku dinja fantasija ta' moħħna. Jew tal-awtur tal-Bibja li qed jgħidulna li hemm eżistenza tant sabiħa fis-smewiet li nsejħula l-ġenna. Ġesu qed jgħidilna, li kieku ma kienx hekk, kont ngħidilkom. Kieku dan huwa każ ta' Santa Claus, jew ta' li qegħdin nemnu fl-unikorni meta l-unikorni ma jeżistux. Ġesu qed jgħidilna kont ngħidilkom. Imma ċertament hemm din it-tama għalina. Li kieku ma kienx hekk kont ngħidilkom, jiena sejjer biex inħejji post għalikom. U jekk immur inħejji post għalikom nerġa' niġi. U noħodkom għandi biex fejn kun jien tkunu intom ukoll. Tħobba d-dera ta' Ġesu Kristu. Jew forsi għadha ddejqek il-fatt illi ikun hawn taqliba finali fejn id-dinja preżenti kif nafuha bħalissa tispiċċa. Wara se joħloq xi ħaġa tant u tant aħjar. Perfetta. Jew forsi tħawdek id-dera tiegħu minħabba l-kompromessi tiegħek mad-dnub. Minħabba l-fatt li l-kuxjenza tiegħek għadha tixlik. M'intix nimxi dritt skont l-Evanġelu rċivejt. Tħobba d-dera tiegħu, tferħek u tagħtik l-impetu li għandek bżonn kull filgħodu x'in tistembaħ u tgħid għandi opportunità oħra biex inservi lill-mulej qabel ma jerġa' jiġi. Ħanimxi waqt li għadu l-jum għax jiġi l-lejl imbagħad meta ħadd ma jkun jista' jaħdem. Amen.